Vera ma li hemm dawn il-konflitti bejn u bejn pereżempju il-Ministru tal-Finanzi, ġifieri hemm allegazzjonijiet li daw prattikament ġew wiċċ imwiċċ, kważi letteralment ġew fl-idej, vera? Nitbissem naqra ħanibdew minn hekk. Inti qed tikkwota bloggers li jiena dawk il-blogs noħodhom with a pinch of salt. Mark Camilleri huwa giddib. Jiena nerġa' ngħidlek kif erġa' qedtlek il-blogs noħodhom tal-juma. Mhux Michael. M'għandix inżid ma ċaħaditx li ġart vera, għadet tajt li il-blogs kemm il-darba gidbu, però f'dan il-każ għalet affarijiet oħra. Nasab minti xed tisma' xed ngħid. Nasab minti xed tisma' xed ngħid. Endi saqsik. Jiġri Mark Camilleri f'dal każ gideb, iva jew le għax li mistoqsija. Imma ħelu, jiena qed ngħidlek. Bażi. Mark Camilleri f'dal każ. Ebda ċaħda mill-President tal-Labor Ramona Attart meta waqt dibattitu fuq l-istazzjon 103 ppreżentat mill-professur Andrew Azzopardi kienet mistoqsija jekk Roberta Bela u l-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana ġewx allegatament fl-idejn waqt laqgħa tal-Kabinett aktar kmieni din il-ġimgħa. Kien l-awtur Mark Camilleri li żvela din l-istorja u dettalji ta' dak li seħħ fil-Kabinett fejn f'ġimgħa ta' taqli politiku enormi Caruana spiċċa allegatament ġi fl-idejn mal-Prim Ministru u kellu jkun is-segretarju tal-Kabinett illi jisseparhom. Mistoqsija dwar dan il-fatt Ramona Attart qalet biss jien ma naqrax lil Mark Camilleri u biex tipprova teqleb is-suġġett spiċċat tattakka b'mod partiġjan. Intant is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino stqar li huwa verament gravi li l-President tal-Partit Laburista ma tinsabx f'kundizzjoni li tiġħad dan il-fatt inkwetanti ta' ġlied intern fil-Gvern. Dan kollu fil-waqt li l-ġurnal Times of Malta żvelat kif Roberta Bela ħataf parti mir-responsabilità ministerjali tal-Ministru Clyde Caruana biex taħal il-Ministru Rodri Galdes. Bl-allegazzjonijiet ikomplu jindikaw li tali deċiżjoni ma niżlet tajba xejn ma' Caruana. Intant id-domandi kollha li wieġbet għalihom Ramona Attart deret taqra mill-karti, tantu hekk li anka l-preżentatur Andrew Azzopardi ġibdilha l-attenzjoni għaliex flok twieġeb spiċċat iddur mal-lewża mingħajr ma tat soluzzjonijiet konkreti dwar il-problemi li qed jolqtu l-poplu Malti għal serħan il-moħħ. Permetti li għandhom. Riżultati skriptjati, Ramona. Le, riżultati skriptjati xejn. Hu paċenzja, Andrew, hu paċenzja. Ħalli ngħidlek il-verżjoni tiegħi jiena smajt il-kulħadd. Membru tal-gvern li ġie hawnhekk jgħid li hu paċenzja, le ħudu paċenzja. Ma jiena Desiree Grek, għal Net News.